tneħħija dik id-dar issa saret tiegħek. Mela qbad u neħħi dak l-affarijiet. Imxi fuq il-Bibja u tara kif il-Maltin jinbidlu. Għandna kelma minn Kristu jgħidilna jekk ma titwildux mill-ġdid ma tistgħux tidħlu fis-sarta tagħna. Għandek ħafna affarijiet. Grazzi ħafna. Ħammur fuq l-aħħar persuna li hemm hemmhekk, nagħmel kumment żgħir fuq li qal jekk trid dar u hemm xi ħaġa ma toġbokx ġo fiha neħħiha, għandek żball ħabib tiegħi, titmur il-mepa tapplika u tistenna ma nafx kemm il-sena biex tkun taf. Ħabib tiegħi jgħidli, mhux werti tħallija kif inhi bl-arkata. Nirringrazzjak tal-programm li qed tagħmel u prosit għandkom diskussjoni sabiħa ħafna. Tajba d-diskussjoni. Għaliex ma ġietx pjanata biex teqret, ma ġiet pjanata xejn. Ġifieri, hawn nies qed jgħidu tagħhom u qed joħroġ il-verità kollha. Jiena naħseb li l-festi ħallew wirt lill-kultura dinjija meta tmur barra ħadd ieħor jgħidulhom reports, aħna jgħidulhom beraq. Però fil-vokabularju beraq jgħidulhom, ġifieri dawk Maltin. Ġifieri aħna mhux ma vvintajna xejn. Qed tifhem? U jekk il-barokk huwa sabiħ m'għandniex nibqgħu nagħmluh. Ħadd ieħor irid jagħmel teatru bla saqaf. Aħna rridu nkomplu bil-barokk. Nistgħu, però nixtieq ngħid xi ħaġa oħra. Jiena għandi l-website tiegħi u f'kull festa li ndur jiena niġbed ir-ritratti, jiena jasuni bħala fotografu tal-festi. Jiena kull festa li mmur għandi xi 21-22 intihom ir-ritratti jiena. Qed tifhem? Nixtieq nirringrazzja l-sħabi, insomma il-barranin jiġu jkellmuni jiena. Jgħidu li aħna nejru għalikom, aħna m'għandniex bħalkom. Żewġ minn sħabi talgħu barra minn Malta, l-Oman, kien hemm l-International Fireworks Festival, da tazza tad-dinja. U telgħu bħala ġaġis hemmhekk. Jiġifieri aħna rikwesti mid-dinja li ġew jgħiduli biex nitla l-Italja biex niġġaġġja wkoll. U ovvjament ma nistax ma niċċettax. Mhux hekk għalas ma taċċettax opportunità bħal dik. Jiena għalija jekk jriduna nifqu, aħjar jgħiduna jifqu, però l-intoppi jistgħu iweġġawna, speċjalment li tan-nar. Grazzi, mela l-aħħar kumment minn is-senjur, illa li xbejta jsirriħin biex nagħlqu l-programm. Okej. Ewwel nett nixtieq nikkorġik dik il-Knisja ta' Ħaltarxin, mhix ta' San Bert. Ta' min Madonna tal-Bon Konsil. Hemm kappella qudiem mhux ta' San Bert dik. Hekk jgħidula, imma il-propja hi tal-Bon Konsil. Imma jiena mhux jgħidula naf issa ta' xi xi Issa nkomplu. Taffarijiet daw, jiena ħobża tal-Malti naf, ma nafx hekk hux ta' turu ta' salvu. Iwa qed nagħlmek xi ħaġa. Orrajt, tajjeb, tal-limta mela tal-Bon Konsil. Li qal il-Dr. Farrugia l-ewwel is-sena tal-volontarjat. Il-ġimgħa l-oħra ġiet il-lonċeta u Malta is-sena tal-volontarjat. Kien hemm membri mistednin, jien kont mistiedem mhux bħala tal-banet imma bħala soċjetà oħra. Kien hemm ħafna soċjetajiet li kienu mistiedna u preparati li jitkellmu. Sfortunatament aħna li għandna x'naqsbu mal-festi ħadd ma kien hemm la tal-banda, la tal-dawn laqqas tan-nar tal-armar xejn. Ma neżistux. Qegħdin nikkontribwixxu raqsek u ma neżistux. Lil-Sinjur li qal barokk, il-festi huma tradizzjonali. Issa it-tradizzjoni tagħna hija l-barokk. Biex tibdel dik, tittamel xi ħaġa oħra floka. X'nagħmlu futuristi? Nagħmlu knejjes tal-qasab u l-pavaljuni nagħmluhom tal-fliexkan tal-plastik, għax hekk qed jagħmlu llum. Grazzi ħafna, Senjur, grazzi ħafna. Mela. Tal-aħħar, Charles, tal-aħħar għax. Għax is-semmawdex, u lawċin, u mhix rappreżentati hawnhekk, u xtaqt, mhux niddefendi l-lawċin, però id-dokument sar Malta għax għawdex għandhom sistema differenti. Per eżempju, hemm koordinazzjoni sħiħa bejn dak li jsir ġewwa u dak li jsir barra. Ma tismax marċ ta' filgħodu jew tal-ofsinhar x'ikun qabel ma jispiċċa l-pontifikal jew l-qoddisa kbira. Neħħi xi żewġ inċidenti f'post minn xalfejn semmi fejn, il-pejjem koordinazzjoni u festi aktar reliġjużi kif nixtieqhom aħna. Grazzi ġotta. Faqder malaj? Jiena naħseb ma sar xawdex għax isqof tawdex għandu il-melħ f'rasu. Mela, ħbib tiegħi. Bil-mod qed isir il-ħin
tini daqxej qabel ma nibdew nagħlqu il għaliex grazzi għal Casa Vini għandkom fl-ixkun imbit ta' veru hawnhekk tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Għalli jista' jkun da barok salf, ħabib, barok dan. Jiena l-barok inħobbu ħafna. Grazzi, fl-ixkun imbit ukoll għal Dr. Farrugia. Nadik ubbajt, ħazzebuċu għafamu sal ubbajt u għadaqstan Tassew. natiħ xaħġa. Iż-żebbuġi għaw, dak il-reklam. Dun Anton Guder tijak nibatulek bil-posta, ok? Mela, kont qed naħseb u f'daqqa waħda moħħi nixef, għax il-veru kellna diskussjoni interessanti. Minkejja li kellna ħafna argumenti u minkejja li kellna ħafna quasi kwasi batti bekki u kien hawn min rid joqtol insalfu mallija. Mux l-ewwel darba, mux l-ewwel darba. Dana armu Mubarak kellu 6 attentati fuq, kemm ilu hemm 30 sena. Da kellu xi 9,000 salfu. Mela, fil-fatt irriżenja, ux, irriżenja l-lejla. Dak għax kien jaf li qed niddiskutu l-festi aħna, ġifieri għalhekk tal-għalem. Mela, qabel ma mmorru, ħalli nagħlqu bil-mod il-mod, nagħti il-kelma lil Joe ma tantx tkellem, però assikurana ċertu dikjarazzjonijiet li għamel li l-kmamar tan-nar in-nies li jaħdmu fihom qed jiġu mħarġa, trenjati b'mod professjonali, dan jaqbel għal kulħadd, ma nixtiequx nisimgħu f'daw il-ġimgħati li ġejjin issa li bdejna bil-festa bl-ewwel waħda ta' San Pupulju, nibdew nisimgħu xi traċedja wara l-oħra. U iwa tagħkom ir-rabat ukoll għax ma toqgħod vera attenta kif titkellem. Tifhem mal-aqwa li Kristu re tagħna ħabibti Ġew fidejk l-aħħar kelma minn għandek. Well, nagħlaq bil-mistoqsijiet li għamlu lill-ġurnalisti, wieġeb il-Xarmejn fuq il-kmamar tan-nar bħal-għaqda aħna preokkupati ħafna fis-sens li hemm 10 applikazzjonijiet għal kmamar tan-nar ġodda. Naqsu 7 mill-li kien hawn eżistenti. Aħna preokkupati għal ħaġa waħda. Jekk daw il-permessi mhux se joħorġu, ħassir pressjoni fuq il-kmamar eżistenti. Għax min irid jagħmel festa ħajorna n-nar għandna. Allura x-xogħol ħajżid isir. U tu jista' jkun daw li m'għandhomx kamra jmorru jaħdmulek fi kmamar oħra u ħankunu overpopulated. Dik hija konsern kbir għalina. Li saqsini Randolph fuq il-kimika jien qiegħed fuq il-bord tal-inkjesta li għamel il-gvern, qegħdin naħdmu għatih, ir-riżultati mhux se joħorġu malajr żgur, però fuq il-kimika li semmejt qegħdin nagħtu każ u qed nistennew riżultati minn barra wkoll. Ħadniha ftaħniha internazzjonalment l-inkjesta li qed nagħmlu. Proset Joe, grazzi ħafna, grazzi Joe Tewma. Salvu, fidejk. Jiena l-festi jalla jibqgħu sejrin għal dejjem. Għax dan huwa ġibu kif għadni ħaġa folkloristika hija ħaġa li anke ġib it-turiżmu. Jaqgħu bes ibettar ma xi karrettum biex dik il-qubbajt jaqgħu. Sejjer tista' tgħid. Biss jiena għadni tal-opinjoni u dik l-opinjoni tiegħi li l-affarijiet waslu f'punt fejn il-Knisja li suppost il-festjowa tagħha tilfet kompletament il-kontroll. Jiena lejja il-futur tal-festi naraħ jiena f'kunsilli lokali u affarijiet hekk. Il-festi reliġjużi dawk tal-Knisja. Dawn huma festi tal-Briju ngħidilhom jien, tal-poplu, tal-komunità. Tal-komunità, ġifieri, biex tifraħ il-komunità fl-imkien u taqgħadek jista' jkun ġifieri. Mela dawk ikunu biex nifirħu u dawk ikunu biex nisalvaw ruħna. Jiena naħseb dik hija l-futur tal-festa. U l-unika soluzzjoni. Ġon, jiena ma nifriċ il-festa reliġjuża mill-festa ta' barra. Tifhem, jiena ngħid li kultant kemm ċerta preġudizzju fuq il-Knisja. L-Knisja fid-diskussjoni li kellna magħhom aħna irriduna nibqgħu nagħmlu l-festi. U naħseb qed nagħmlu qed niblow ħafna dis-sitwazzjoni. Jiena ngħid għad tiġi l-istaġun tal-festi u naraw ftit tibdil imma jkollna aktar serjetà. Mario. L-ħaġa li nixtieq ngħid fuq dik tal-imġar. Dik tal-imġar hija tradizzjoni sabiħa fejn l-imġarrin tant kienu ferħu bil-vara tagħhom li bdew joffru l-flus biex jerfawha. Ġifieri li kull darba nżefflu l-imġar fin-nofs
ħalluhom bikwietom raħal sabiħ tradizzjonali għandhom